Il-Bart ta' Jannar iqaxxar ġilt il-ħmar. Hawn Malti li ħafna qed jgħixuh f'dawn il-jiem hekk kif qed tippersisti l-kesħa b'temperaturi baxxi ħafna akkumpanjati minn riħ kiesaħ mit-tramuntana tal-Ewropa. L-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta jipprevedi li din il-kesħa se tkun qed tippersisti numru ta' jiem oħra. Patrick Zara, uffiċjal tal-Uffiċċju Meteoroloġiku, jgħid li t-temperaturi mistennija jinżlu taħt il-5 gradi Celsius. U jiċċara li dan mhux xejn ta' barra minn hawn għax dawn huma temperaturi li pajjiżna ġieli esperjenza bħalhom u anke inqas minnhom. Li ġara huwa ġieli kien temperaturi iktar baxxi minn hekk għaliex fin-1981 it-temperatura niżlet 1.4, jiġifieri mhix xi ħaġa straordinarja, però bħala medja qegħdin iktar baxxi minn normal, jiġifieri xi ħaġa li ġieli ġrat. Din il-kesħa hija kkawżata minn dak li jissejjaħ riħ fuq li mdorrin bih f'pajjiżna, iżda fil-jiem li ġejjin dan se jkun qed jonfoħ b'iktar intensità. Issa li ġara huwa li għandna hawn arja ta' pressjoni baxxa li nieżla minn fuq in-naħa ta' tramuntana tal-Ewropa. U dan it-tip ta' temp jissejjaħ dat-tip ta' riħat jissejħu bora li ġej minn hemmhekk u daw jkunu kesħin ħafna. Issa jekk wieħed jinnota anki r-riħ, id-direzzjoni tar-riħ li iktar li nżommuha li iktar li qiegħda jew li tramuntana, jew tramuntana ma jisra li tramuntana, jew griki tramuntana. U dawn normalment jinżlu iktar li n-naħa tal-Baħar Adriatiku, jibqgħu niżlin u jkun fihom ikunu xotti ħafna. Allura meta jkunu xotti ħafna, jiġifieri l-umdità tkun baxxa ħafna, ikunu iktar kesħa. Dan ir-riħ li mistenni jkunu akkumpanjat minn ħalbiet tax-xita jew anke silġ f'xinħawi. Meta jkollna daw it-tip ta' temperaturi u dan it-tip ta' temp, hemm ċans li dejjem jagħmel dawk il-ħalbiet jew xi maltempati bis-silġ. Ġifieri normali jista' jkun hemm xi ħalbiet, aħna meta nsemmuhom daw jafu jkunu qegħdin hemmhekk u jafu jilqu fuq il-baħar jew hekk dak li jkun qed mela m'għamilx, imma normalment dejjem ħajkun hemm xi ftit minn daw it-tip ta' maltempati bis-silġ. L-Uffiċċju Meteoroloġiku jwissi wkoll biex persuni jevitaw postijiet qrib il-baħar fejn jaqbel ir-riħ.